Parruċċan fil-Birgu se jispiċċa jitlef fil-festa ta' San Dominku li se ssir fit-tmiem il-ġimgħa wara li allegatament ħepp għal dilettanti ieħor waqt argument. Sandro Kallejja ta' 40 sena mill-Birgu tressa l-qorti akkużat li kkaġuna ġrieħi gravi ħepp għal raġel ieħor u kiser il-paġi pubblika bajjatu ġlied u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-inċident seħħ il-ħadd tal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar meta l-akkużat u l-vittma li hu sostenitur tal-każin ta' banda rivali spiċċaw f'battibek. Il-qija malaj saħnet u mill-kliem li rġiel għaddew għall-idejn. Allegatament ir-raġel qabad lil Kallejja minn onqu li minnaħa tiegħu irreaġixxa meta qabad qasrija li kien hemm fit-triq u allegatament kissera fuq ras ir-raġel ieħor. Il-vittma kellha bżonn tingħata l-kura fiċ-ċentru ta' saħħa u mistenni jitressaq il-qorti fi proċeduri separati fil-jiem li ġejjin. Id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest tal-Kallejja fejn sostniet li huwa għandu kondotta nadifa. Il-prosekuzzjoni ma kellix oġġezzjoni għal libertà proviżorja sakemm il-qorti tpoġġi kundizzjonijiet sabiex tiżgura li ma jkunx hemm iktar kuntatt bejn l-akkużat u dilettanti rivali hekk kif qed toqrob il-festa. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 5,000 euro. Il-qorti ordnat ukoll li Kallejja ma joħroġ mir-residenza tiegħu bejn is-7 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu sa-3 28 ta' Awwissu. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Orjana Spiteri, l-avukati Franco Gallia u Lucio Xriħa deru għall-akkużat.